Waqt diskussjoni mal-artisti u nies involuti fil-qasam tal-kultura u l-wirt nazzjonali fl-imsida, l-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech qal li għall-Partit Nazzjonalista il-kultura hija parti mir-ruħ tal-poplu. Għalli għal daqstant għandu jkun hemm apprezzament li dawk li tant jikkontribwixxu għas-settur, xi drabi b'mod volontarju u fil-modi kif jintużaw il-fondi. Waqt li wieġeb għal interventi mresqa minn rappreżentanti fis-settur fosthom artisti, atturi, edukaturi u għaqdiet tal-banet u tan-nar, Dr. Grech qal li l-Partit Nazzjonalista ma jaqbilx ma' kompetizzjoni bejn il-Gvern u l-privat li m'għandux il-fondi u r-riżorsi li għandu l-Gvern. Dr. Grech qal li l-artisti għandhom jingħataw l-għajnuna u qal li ħafna mill-fondi qed imorru dejjem għand l-istess nies, għal il-fondi għandhom ikunu allokati b'mod ġust u ma jintużawx biex iwaffqu li xi sezzjonijiet milli jitkellmu jew jollu rashom. Dr. Grech għalli attendi diversi avvenimenti li fihom jara l-istess uċuħ u għalhekk għalli hemm bżonn spazju lil dawk li ġibli għall-għajnuna mingħajr diskriminazzjoni. Il-Kap Nazzjonalista fakkar ukoll fid-diversi wedijiet li qalilhom isiru lill-artisti imma li sal-lum għadhom fuq il-karta. Fosthom l-investiment fit-teatru indipendenti, it-teatru privat, l-arti viżiva u l-arti performattiva, kif ukoll il-weda tal-villaġġ tal-Karnival li qal ilu jitwiet 12 sena u minkejja li d-9 snin ilu approvaw xarejn ilu reġgħu bidlu kollox. Il-Kap Nazzjonalista qal li fl-edukazzjoni l-arti għandha tkun sfruttata bħala mezz kif tingħata terapija. Id-drama therapy tintuża minn tfal u żgħażagħ għal il-Partit Nazzjonalista jrid li jwassal messaġġ li l-arti hija importanti daqs kull oġġett ieħor u li fil-politika jrid iqiegħed lill-artist fiċ-ċentru. Dr. Grech qal li fil-waqt li bħalissa hemm imposta rata ta' 7.5% taxxa fuq dħul minn attività artistika li ma tisbox il-50,000, il-Partit Nazzjonalista jwiet li jdaħħal rata ta' 5% fuq l-ewwel 80,000 euro mill-artisti biex jitħeġġu jaħdmu professjonalment u biex l-arti ma tibqax titqis biss bħala attività li ssir fuq livell part-time.